Qarraba ġimgħa konsekuttiva l-mexxej Laburista Joseph Muscat kien qalb iż-żgħażagħ jisma' l-aspirazzjonijiet tagħhom u jaqsam magħhom il-viżjoni tiegħu għall-pajjiżna. Waqt l-attività qajmin Joseph Muscat ħabbar li l-Partit Laburista se jkun qed jgħid x'inhuma l-proposti tiegħu għall-qasam ta' trasport pubbliku fil-jiem li ġejjin. Pjan ċar ħafna dwar il-management ta' traffiku f'dan il-pajjiż. Li jinkludi wkoll it-trasport pubbliku. It-trasport pubbliku aħna rriduh li jkun effiċjenti, li waslek fil-ħin, u li waslek u jagħti s-servizz dak li verament jixtiequ n-nies. Ir-riforma fit-trasport pubbliku kellha tnaqqas it-traffiku fit-toroq Maltin għal Joseph Muscat, iżda mhux talli traffiku naqas talli żdied kawża tal-ineffiċjenza fis-servizz. Lima falliment saħa l-mexxej Laburista ħalla impatt negattiv fuq il-kredibilità tal-gvern. Din il-bidla fit-trasport pubbliku kienet waħda mill-ikbar fjaski illi saru u li fil-verità tnaqqas ħafna mill-kredibilità li qatt seta' kellu dan il-gvern biex meta jerġa' jiġi biex jippreżenta ruħu għall-fiduċja fost il-poplu. Dwar il-proposti għal persuni omosessuali, lesbjani, bisessuali u transgender f'pajjiżna, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista ħass li kellu jkun onest mal-poplu u jgħid dak li jemmen fih qabel l-elezzjoni ġenerali. Dan bilan li l-poplu jkun jaf fejn qiegħed mal-Partit Laburista. Kuraġġ imma b'konvinzjoni u tant konvinzjoni illi minkejja li nafu li forsi dawn l-istanzi jistgħu jitelfuna aktar voti milli niggwadanjaw. Tant kemm nemmnu fihom li qegħdin niġu quddiem il-poplu qed ngħidulhom minn issa dan li aħna what you see is what you get u aħna nkun qegħdin naħdmu għal aktar drittijiet ċivili. Hawnhekk tkellem dwar il-bżonn tal-inklussività, il-ħtieġa li pajjiżna jkollu gvern ta' kulħadd li jabbanduna l-ferdiet tal-passat u jaħdem flimkien ma' poplu wieħed. Naħseb li għawdin it-tama li jista' verament ikonna gvern ta' kulħadd, li jista' jkollna pajjiż ta' kulħadd, li nistgħu verament inħallu għal uliedna xi ħaġa totalment. Temm oħra li ġew trattati kienu l-proposti tal-Partit Laburista favuri Child Care Centers, id-distinzjoni bejn il-qasam tal-ambjent u l-ippjanar, l-ugwaljanza bejn is-sessi u persuni b'diżabilità. Hawnhekk il-mexxej Laburista Joseph Muscat esprima l-ammirazzjoni tiegħu għall-kuraġġ illi wera Oliver Scicluna li waqqaf l-għada mhux governattiva Breaking Limits. Inutli jiena bħala persuna b'diżabilità noqgħod iwaħħal fis-soċjetà ta' madwari, imma ikolli jiddispjaċini ikolli waħħal fil-gvern li ma kienx hemm inċentivi biżejjed biex is-soċjetà titgħallem x'inhi vera diżabilità. Joseph Muscat temm jgħid li l-kampanja elettorali tal-Partit Laburista se tkompli tiffoka mhux fuq il-politiċi, iżda fuq in-nies. Turn left, turn right, don't make up your mind, your way to fame is all in vain. You get in the spot, then you run out of luck, you're going